Nerġgħu nduru għal litra l-Galatin, kapitlu 2 vers 20. Isimgħu x'jgħid l-Apostlu Pawlu. Jiena msallab ma' Kristu. U jien ma ngħix iżjed imma Kristu jgħix fija. U l-ħajja li issa ngħix fil-ġisem ngħixha bil-fidi li jifbinalla, li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Ma warrabx il-grazzja tal-Alla, għax jekk il-ġustifikazzjoni tiġi permezz tal-liġi, mela Kristu għal xejn miet. Kull ma nodduh ta' valur, niddefenduh. Niddefendu l-familja, niddefendu l-proprjetà tagħna, niddefendu l-pajjiżna, nispera. Fuq kollox bħala Kristjani rridu niddefendu l-Evanġelju. U din hija sfida illi l-Apostlu Pawlu jurina illi hu kien minn tal-ewwel li fejn jara li l-Evanġelju huwa meddet jew qed jiġi minsi jew mwarrab, rridu nieqfu fi sħiħ u niddikjaraw li Alla jodna bħala ġusti qudiemu purament minħabba s-sakrifiċċju ta' ibnu Ġesu. Ġesu għamel tpattija sħiħa għalina fuq is-salib u dik hija l-unika raġuni għala Alla idaħħalna fil-ġenna tiegħu. Pawlu bir-raġun jinsisti fuq sola fide, li aħna insiru sewa malla minħabba Kristu. U Kristu ħajsir jott għalina u prezzjuż għalina, appuntu aħna nafdaw fih. Pawlu qiegħed jikkonfronta il-dawk li aħna nsejħulhom il-Ġudajisti li kienu jippużaw ta' Kristjani fir-realtà ma kinux. Il-għaliex l-Evanġelju qalbuh rasu l-isfel. U xtaqu illi jżidu l-liġi bħala kondizzjoni għas-salvazzjoni. Ġifieri kienu qegħdin jgħalmu lin-nies illi biex issalva trid tobdi il-kmandamenti tal-Alla. U dak iż-żmien kien hemm diversi liġijiet illi mosek intom liġijiet ċeremonjali ma tistax issalva jekk ma żommx il-liġi ta' Mosè. U dak huwa żball madornali ħansejħulu żball gravi. Żball gravi. L-Evanġelju ġibtu fix-xejn. U allura tajjeb illi jekk insaqsu x'inhu l-Evanġelju? Għandi tweġiba għalik. Aqra li tal-Galatin. Imma mistoqsija importanti wkoll hija x'inhu Kristjan? Min hu Kristjan? Min hu Kristjan? Jekk tgħidli jiena kont impejjeb m'għaddix ma' Kristjan. Ma tafx inti tgħid. Jew jien kont nixrob, hemm issa ma għadniex. Laqqas. Imma jiena issa qed nitlob kuljum. Laqqas. Anke l-Mawmittani, il-Musulmani jitolbu kuljum u mhumiex insara. X'inhu Kristjan? Kif niddeskrivuh Kristjan? Fil-letteratura kollha tad-dinja, fil-Bibbja stess, m'hemmx deskrizzjoni aħjar u isbaħ minn din id-dikjarazzjoni ta' Pawlu. Pawlu jiddeskrivi li hu nnifsu. U x'inhu bħala Kristjan? Isimgħuha. Jiena msallab ma' Kristu. U jien ngħix imma mhux jien. Huwa Kristu li jgħix fija. U l-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi li jifbinalla li ħabni u ta' li hu nnifsu għalija. Irrepetija sikwit dik is-sentenza biex titgħallem x'inhu Kristjan, min hu Kristjan. Hija deskrizzjoni illi kif għadd ma ssibx aħjar minnha. Kollox inixxi mill-unjoni tagħna mas-Salvatur. Aħna maqudin mas-Salvatur, għandna identità ġdida, il-fidi għal mod kif ngħixu minn ġurnata l-oħra u dan nagħmluh imbuttati, motivati mill-imħabba ta' Alla murija fuq il-Kalvarju, meta Kristu talu nnifsu bħala sakrifiċċju għal ħtijietna kollha. Il-ħajja Kristjana hawnhekk hija maqbuda fl-essenzjal tagħha. X'in ta' sara, x'in vera ġiba f'sentenza waħda. Jiena msallab ma' Kristu, ma nkollu ngħix u mhux jien huwa Kristu li jgħix fija u l-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi li jafbinalla li ħabni u tagħlu nnifsu għalija. Litra Galatin hija famuża għalkemm hawn dawn is-sentenzi mifruxin matula kollha illi valla pena titgħallimhom bl-amment. Huma
dikjarazzjonijiet bħalma Pawlu jgħid li aħna lut minn natura mhux midinbin mill-ġentil u frattant nafu li aħna maħniex ġustifikati bl-opri tal-liġi ma biss bil-fidi fi Kristu Ġesu. Aħna wkoll hemm minna fi Kristu Ġesu biex inkunu ġustifikati bil-fidi fih u mhux bl-opri tal-liġi għax bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat. Huwa tagħlim illi ipoġġina fid-direzzjoni t-tajba. Il-ħajja Kristjana maqbuda fl-essenzjal tagħna. L-mewt u l-qawmien tagħna ma' Kristu, id-dipendenza tagħna fuqu u bidjenza lejh, u da kollu minħabba il-grazzja tal-amurija lilna u allura il-gratitudni li aħna nuru lejh. Ejjew nippruvaw naqbduha frażi, biċċa biex naraw kemm ta' bilħa din id-dikjarazzjoni hija ta' valur. Hija ta' valur biex naraw jien personalment naqbel meta naqra din naqbel magħha qiegħed ngħixha għax dak huwa l-Kristjan. Il-Kristjan deskritt f'kapitlu 2 vers 20 tal-ittra lil Galatin. Jiena imsallab ma' Kristu, illi din diġà taħsadna. Dina hija sorpriża kbira. Imsallab ma' Kristu minix inħoss l-imsiemer fidejja u f'saqajja kif jista' jkun jiena imsallab ma' Kristu. Aktar minn hekk Pawlu kif ipoġġiha jiena imsallab ma' Kristu huwa qatt xi ħaġa li ġrat kompluta fil-passat u għadha tozza llum. Dak huwa s-sens tiegħu. Il-Pawlu qed jgħid li darba jiena miet u għadni mejjed ma' Kristu, imsallab miegħu. Pawlu hawnhekk qiegħed jgħidilna illi la darba aħna ta' Kristu u ninsabu fih u fina dinja l-unjoni mistika tal-fidili ma' Kristu. Allura dak li ġara lil Kristu ġara lilna wkoll. Għax aħna membri ta' ġismu. Kristu miet, aħna mitna. Kristu rxoxta, mela aħna irxoxtajna. Forsi xut minnkom tiftakru meta konna mmorru l-quddies u konna nisimgħu bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Xut minnkom qegħdin ix-xemgluraġi tiftakruha. Sentenza sabiħa immens. Sabiħa immens. Profonda ħafna. Illi turina illi kull ma aħna nagħmluh bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Allura bħalma qal Ġesu nnifsu mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Dak huwa l-Kristjan. Illi din il-ħaġa jożaf qalbu illi bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu se nasal. Mhux biss biex nagħti fuħri għall-Alla, ma biex inservih għal kull ħaġa. Għal kull ħaġa. La darba Kristu huwa ir-rappreżentattiv ta' niesu, allura jatina illi il-mewt tiegħu todd bħala l-mewt tagħna. Xi ħaġa profonda ħafna, bħalma Adam, meta Alla ħalaq il-Adam u Eva, u Adam waqa, xi ġran aħna kollha kemm aħna waqajna miegħu. Meta Kristu miet, xi ġralhom dawk li jemmnu fih, imutu miegħu. Imutu miegħu. U allura il-Kristjan mhuwiex wieħed illi jirranġa ħajtu, kien mlebleb għall-alkoħol u s-sadiq, jew m'għadux ipejjeb, jew m'għadux tajjeb li tagħhom dak l-affarijiet. Imma dawk ma jiddeskrivux bħala Kristjan. Il-Kristu mhux jirranġalek ħajtek. Kristu joqtollok ħajtek il-qadima biex jagħtik ħajja ġdida. U ħafna minna forsi għadna daqsxejn ma nistgħux nifhmuha illi meta aħna morna għand Kristu, morna biex immutu. Jien imsallab ma' Kristu.
tibda il-ħajja Kristjana mal-mewt tagħna fi Kristu, ma' Kristu u bi Kristu. Kristu huwa r-rappreżentattiv tagħna bħalma Adam ġabna fil-rovina u fil-mizerja u fil-ħtija u fil-kundanna. Kristu issa jatina identità ġdida, jatina ħajja ġdida fih. Għalhekk l-istess Apostlu Pawlu jgħid li jekk xi ħadd huwa fi Kristu huwa ħolqien ġdid, ġenwinament ġodda. Il-Kristjani huma min huma tal-liema kulur, tal-liema età, jew għexu f'liema żmien għexu. Dawn huma ġenwinament ġodda quddiem Alla, għalkemm mhux kompletament ġodda. Għaliex id-dnub għadu jħabbatna vera, u Pawlu din jammettija illi għatfa dak il-fdal ta' dnub, però fl-essenzjal tagħna, fin-natura tagħna, aħna imsalbin ma' Kristu u allura Alla għamilna ħlejja ġodda. Għalhekk Pawlu jgħid jiena issa ma ngħix iżjed. Msallab ma' Kristu u jien ma ngħix iżjed. L-ego tiegħi, il-qadim tiegħi li meta kont għaddi ngħix taħt il-liġi dak nqatel. Dak spiċċa. Issa ingawdi definizzjoni u identità ġdida fil-għaqda ma' Sidi Ġesu. Għal darb'oħra l-unjoni tagħna ma' Kristu tagħmel id-differenza kollha. Ma jfissirx meta Pawl qal jien ma ngħix iżjed illi tlift il-personalità tiegħi. Qabel ma konvertejt kont Pawlu, wara konvertejt għadni Pawlu. Imma li qed jgħid huwa illi jien issa nammar fih u hu jammar fija bl-ispirtu tiegħu. L-unjoni tal-fidil ma' Kristu allura isservi bħala l-pedament għal ġustifikazzjoni tiegħi quddiem Alla. Kif se nsir sewwa Alla? Minħabba Kristu. Kif se ngħix ħajja li hija ġusta u għaddisa quddiem Alla? Bi Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Allura rridu ngħixu mhux bil-ħila jew bis-saħħa nattiva tagħna, li ħa nagħmel l-isforz tiegħi tal-laħam tiegħi, imma le. Ħanejxa bil-qawwa ta' Kristu fija. Hija l-ħajja ta' Kristu l-xuxtat. Pawlu anke fl-aħħar ta' ħajtu qal jiena rrid naraf lilu. Irrid insir nafu aħjar lil Ġesu u l-qawwa tar-reżurrezzjoni tiegħu. Bħalma aħna msalbin ma' Kristu, issa għandna ħajja ġdida u dik il-ħajja ġdida rridu nisfruttawha, rridu niżviluppawha, rridu nikkoltivawha. Din hija il-deskrizzjoni vera tal-Kristjan meta jgħid illi Kristu jgħix fija. Kristu jgħix fija. Il-ħajja ta' kull dixxiplu hija l-ħajja tas-Salvatur fih. Kif nistgħu niddeskrivuha din? Ġesu tagħna naħseb l-isbaħ u l-aħjar illustrazzjoni meta xebelħu nnifsu ma' dilja u aħna bħala frijej. Tajjeb? Il-frijej huma imwaħla mad-dilja, appena taqtaħħom dik il-fera issir biċċanjama. Ma tiswa xejn. Mhijiex ħajja. Il-ħajja tagħna tiddependi għal kollox fuq id-dilja. Kristu huwa t-tama tagħna, Kristu huwa l-ferħ tagħna, Kristu huwa l-qawwa tagħna, Kristu hu kollox f'kollox, bħalma Apostlu jgħid fil-ittra lil-Kolossin. Il-fidi taqadna ma' Kristu tant illi l-ħajja tiegħu issir il-ħajja tagħna. Il-perfezzjoni tiegħu issir il-perfezzjoni tagħna. Il-qawwa tiegħu issir il-qawwa tagħna. Kristu fina, aħna fih. Misteru kbir, misteru li ma nistgħux narawh u kważi qas nispjegawh, il-Bibbja tispjegah b'dawn id-diversi tixbiħat bħal meta tgħid li Kristu ħabb il-Knisja, l-Knisja l-għarrusa tiegħu u jgħid dan huwa misteru kbir, imma qed ngħid għal Kristu l-Knisja. Fil-li qed jitkellem dwar iż-żwieġ tagħna, raġel ma' martu,
اللي الراجل يطلع المسيو لأمه يناقط ما مرته ويصيروا اثنين لهم ويهات. اما شو نراوهم كوبيا من الزوجة، نراو زوج بيرسوني بالبيت لهم ويهات، كيف يستيكون؟ ديك هي الريلاتسيوني تاعنا مع كريستو اللي مقودين مياو لهم ويهات. داوك اللي هما في كريستو جسو صاروا سبيرتو ويهات مياو. جسو للمسير في جوان 17 يايدلو يينا عرفت لهم اسمك للدشيبلي، عرفت لهم اسمك وسنكمبلي نعرفوا سابيش المحبة اللي بيها حبيتني تكون فيهم ويينا فيهم. مين يستا يبدأ بش يفهم اللي المحبة تالا ينفستيتا فيها، ومش هيك بس كريستو فيها، كريستو وفيها. كريستو اللي ينساب في كل كريستيان، كريستو فيكم يعيط الأبوستلو التامة الجلوريا. داك هو الكريستيان اللي يعيط ينا مسلط مع كريستو ما نقول ينايش ما مش ين وكريستو اللي يعيش فيها. والحياة اللي سنعيش في الجسم اللي عليش اوفيامنت الله يسيبنا ويسيهلنا في شرطو ستاديو في حياتنا. يكون متى الله يجي بذاك لايخ يسيح لك والدك من الجديد، إسا عندك حياة اللي حتكمبلي صالحها نفس حياتك حتعيش في دين الدنيا فما كنت تعمل قبل في الحام الآخر. الحياة اللي سنعيش هي الحياة موندانة تاعنا، الحياة اللي يريدوا نقوموا كل في الأودو من جمال الأخرى من سنة الأخرى عنا الامبيك تاعنا، عنا الريلاتسيوني تاعنا. طيب في دان البريود تاع الزمان بالديوفيات والتنتاتسيونيت كلها تياو اللي هما عفنا وفرطانت ننسابوا إرشوشتات مع كريستو قادين في المكين سموتين في كريستو جسو. احنا من علينا قد نيجو هيا مونوتونا من جورنات على الأخرى. البيبلية تدسكريفين احنا ديجا قادين لدربة كريستو قاد في السمويت، ديجا ننسابوا قادين في السمويت في كريستو جسو. ديجا ننسابوا cittadini ta' smawiet bħalma bid-dritt aħna wkoll cittadini Maltin. Il-Kristjan għandu ċittadinanza doppja. Iċ-ċittadinanza tal-pajjiż li twieled fih, ma għandna wkoll iċ-ċittadinanza illi kisbilna Kristu, illi aħna ċittadini ta' smawiet. Minkejja l-fatt, isma' tajjeb, minkejja l-fatt li aħna għadna nisbaljaw, għadna nidimbu, għadna konxi ħafna tal-ġufijiet u l-fallimenti kollha tagħna. Luteru din spjega bil-famuża frażi tiegħu simul justus et peccator. Ġusti u midinbin fl-istess ħin, kif jista' jkun? Ġusti quddiem Alla u midinbin. Imorru flimkien? Il-Kristjan hekk hu. Il-Kristjan huwa wieħed li huwa ġust, Alla diġà ddikjarat ġust. Alla diġà libsu bil-perfezzjoni ta' Kristu. U għadu jizbalja, għadu jiddab, ma jishtiqx jidnab, jikkumbatti kontra d-nub, jġilidlu, joqtlu, pero dinja il-ħajja li jissa neħx fil-ġisem. Kif għandi neħxa dil-ħajja fil-ġisem? Kif għandi neħxa? Kif għandi minn ġurnata għall-oħra nġib ruħi? Isimawħ, il-ħajja li jissa neħx fil-ġisem neħxa bil-fidi f'bin Alla. Trid li kollok suċċess, trid li inti ta' bilħaq tiddi bħala Kristjan fid-dinja, tiddi bħal kwieka fis-sema bil-lejl, li tagħmel differenza, li sservi ta' melħ u dawl għan-nies ta' madwarek. Il-ħajja li qed tgħix bħalissa fil-ġisem għejxa bil-fidi li f'bin Alla, fidi iffukata. Fidi illi hija allaċċjata, marbuta ma' persuna waħda. Il-Kristjan hekk jirraġuna. Il-ħajja sa ngħix fil-ġisem ngħixha bil-fidi li f'bin Alla. Il-fidi hija l-istrument li hija il-mezz illi taqadna ma' Kristu. Ovvjament mhix il-kawża tal-ħajja eterna. Il-kawża tal-ħajja eterna huwa s-sakrifiċċju ta' Kristu fuq is-salib. Hemm hija raġuni
قال Alla jaħfir li dnubjieti u jilqani fil-preżenza tiegħu. Il-fidi hija sempliċement l-istrument illi taqadni ma' Kristu. U allura biex miegħu immut, miegħu nirxoxta, miegħu ngħix. Alla kap id-dinja li tallibu waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilifx ma jkollu ħajja ta' dejjem. Il-mewt ta' Kristu tot għal dawk li jemmnu fih, għal dawk li jirkorru għandu, jiġru lejh biex isibu l-ken tagħhom fih. Din il-ħajja ngħixuha bil-fidi li jaf binalla. Hija ħajja miżruha fina, miżruha fil-qiegħ ta' qalbna. U dik il-ħajja se tkompli għaliex bħalma jgħidilna Ġwanni. Il-żerrija t'Alla tibqa' fina. Iż-żerrija t'Alla tibqa' fina, tibqa' f'kull fidil, f'kull wieħed li huwa msejjaħ għas-saltna eterna tiegħu. U allura bniedem li jafda fi Kristu ma jħares leħ innifsu. X'qed jagħmel, kemm qed jagħmel, le. Iħares lejn is-Salvatur biss. Hija ħajja iffukata fuq Ġesu Kristu illi jidderġielna imbagħad il-ħajja kollha tagħna. Mnejn se nsibu l-inċentiv, il-motiv, il-molla li timbuttana l-qoddim biex la nixbaw qas niddejqu f'din tip ta' ħajja. Ħajja ta' fiduċja f'Ġesu Kristu. Pawlu jgħidilna, Kristu li ħabni u talu nnifsu għalija. Dik hija r-raġuni għala l-Kristjan jibqa' miexi fedelment il għaliex jaf li Kristu Ġesu huwa s-sostitut tiegħu. Flok Alla kkastiga lili personalment, ikkastiga l-istess ibnu. Warrab il-ibnu biex jirċievi lili. Kristu esperjenza il-pina tal-infern minn floki biex jiena inkun inkurunat bit-tjieba u bl-imħabba fidila ta' Alla lija. Il-fidwa hija maqluwa għalija personalment, ismawh, ħabni u talu nnifsu għalija. Hija xi ħaġa personali. Meta is-Samaritan iltaqgħu mal-mara li kienet għadha kif tkellmet ma' Ġesu mal-ħorża tal-bit tiftakru l-istorja. Qalu lesta nafu illi dan huwa s-Salvatur tad-dinja. U veru, għax kull min ħajsalva bih. Imma rridu issa l-Kristjan jasal biex jgħid Kristu għas-Salvatur tiegħi. Hija xi ħaġa tant qrib, tant personali, tant personali. Il-relazzjoni hija waħda fejn l-imħabba t'Alla tiddomina. Minu l-Kristjan? Il-Kristjan huwa bħal dik il-ħuta li qed bħalma tħuta tgħix fl-ilma, il-Kristjan jgħix fl-imħabba t'Alla, jgħix f'dak l-ambjent. Huwa mhux biss konxju, imma jifraħ u jitenna illi l-imħabba t'Alla laħqitu u żommu inqas minn hekk huwa Kristjaneżmu inferjuri ħansejħulu hekk. Calvino jgħid il-ħajja kollha tal-Kristjan hija parteċipazzjoni fi Kristu, smajtuha? Parteċipazzjoni fi Kristu. Għandna sehem minnu. Jgħix fina bl-Ispiritu Santu tiegħu u aħna ngħixu bil-fidi fih. Il-Kristjan tal-affari tiegħu hekk jgħix. F'dan id-dawl sabiħ u trasformattiv. Min għalija minix ċert, kien Victor Hugo romanzier Franċiż li darba qal żewġ affarijiet illi jġibu rivoluzzjoni fil-ħajja tal-bniedem, żewġ affarijiet. Meta tinduna li inti maħbub u meta tibda tħobb. Għandu raġun. Ħanat il-verżjoni kristjana tiegħi tal-ħsieb tiegħu. Żewġ affarijiet iġibu rivoluzzjoni f'ħajtek. Meta tirrealizza li Alla iħobbok u t-tieni meta inti għal glorja u s-sebħ ta' ibnu Ġesu tibda tħobb. Kristu li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Ħaj Kristjana hija il-responsorjal, hija reazzjoni
hija t-tweġiba tagħna midinbin miżerabbli illi Alla laħaqna bl-imħabba tiegħu. U din l-imħabba hija esibita, hija murija apertament fuq il-Kalvarju meta Alla tagħna lill-istess ibnu. Aċċettati fil-maħbub jgħidilna Pawlu fl-Efesin. Aħna mill-qwejn fil-maħbub. U allura dik il-mħabba ma nistgħu nibdluha ma' xejn. Ma nix għalfejn nissupplementawa, ma fija xejn nieqsa, ma fija xejn defiċenti, ma fija xejn dajef, hija mħabba perfetta, hija mħabba mill-eternità, hija mħabba patwali li Alla wassal lilna permezz ta' Ibnu Ġesu u issa wkoll hija msawba fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu mod lilna. Dan huwa il-Kristjan veru, li kapaċi jgħid jiena msallab ma' Kristu u jien ngħix ma mhux jien, huwa Kristu li jgħix fija. U li ħajja issa ngħix fil-ġisem ngħixha bil-fidi li f'bin Alla li ħabni u tagħli nnifsu għalija. Kristjan huwa wieħed li huwa affaxxinat, mitluf f'din l-atmosfera tal-imħabba t'Alla illi hija konkretizzata għalih, hija reali għalih il għaliex jinsab fil-għaqda ma' Kristu. U allura Pawlu issa jikkonkludi l-argument tiegħu kien ilu itambar u jgħid u saħansitra kisira mimma Pietru ikkorreġih u għallu le. Għallu aħna nafu illi aħna ġustifikati bil-fidi fi Kristu u mhux bl-opri tal-liġi. U din hija tentazzjoni tagħna l-insara illi nippruvaw inżidu jew nillapazzaw mal-imħabba t'Alla li hija diġà perfetta għalina. Illi Alla beda dax-xogħol ta' kwalità ġdida fina, il-ħajja qadima tagħna mietet imsalba ma' Kristu, ma ngħixu kif ngħixu il-ħajja ta' Kristu fina. U fina u aħna fih. U dejjem għandna tentazzjoni frattant illi inżidu s-sem tagħna. Għalhekk Pawlu jispiċċa biex jgħid jiena ma warrabx il-grazzja t'Alla. Il-grazzja t'Alla hija biżżejjed, hija suffiċenti. Għandi il-grazzja t'Alla għandi kollox. Ma warrabx il-grazzja t'Alla għax jekk il-ġustifikazzjoni tiġi permezz tal-liġi, kif kienu qegħdin jgħidu l-Ġudajjisti, li hemm bżonn tosservaw il-festi tal-Lut, id-dieta, il-kmandamenti, il-liġi ta' Mosè. Allura Kristu jkun miet għal xejn. X'argument qawwi fejn Pawlu qed jgħid li aħna jekk nippruvaw, jekk għandna dik il-mentalità, għandna dak il-ħsieb fina, li jien qed nobdih l-Alla, u allura għandu jsalvani issa. Qed talleb kollox taħt fuq. Qed twarrab il-grazzja t'Alla, qed tinnullifika, qed tgħid li mhijiex valida għalik. Bħalli kieku trid tirbaħa, trid timmerita. Xejn minn dan. Alla laħaqna meta aħna ma kienx ħaqna. Appena inżidu it-tajjeb jew is-sewwa tagħna li nistgħu nagħmlu personalment, dak nkunu qegħdin naqgħu fi żball maġġuri. Il-Vanġelu huwa aħbar ta' ferħ, huwa aħbar sorprendenti illi Alla jagħtina dak li aħna b'ebda mod ma stajna niksbu għalina nfusna. Palma qal Ġesu, il-salvazzjoni mi jista' jsalva għal bnedmin dan impossibbli. Imma għal Alla xejn mhu impossibbli. U allura il-grazzja t'Alla illi tissodisfa l-ħtiġijiet kollha tagħna. Ma warrabx il-grazzja t'Alla. Min issa naqaf dak l-iżball illi ngħid nafda fi Kristu, però rid nafda wkoll fli nagħmel jien. Nagħti il-kontribut tiegħi. Tkun qed tgħid illi Kristu miet għal xejn għalik. Miet għal xejn. Hija dikjarazzjoni ta' bilħaq qawwija u netta. Il-Pawlu ma jgħidx illi tista' tħallat il-mertu tiegħek mal-grazzja tal-ma jitħaltux flimkien. Ma jitħaltux flimkien. Jekk il-ġustizzja tiġi permezz tal-liġi,
Jiġifieri inti jidhirlek illi tista' ssir sewwa ma' Alla bil-prestazzjoni tiegħek, bil-kondotta tiegħek, bil-attività reliġjuża tiegħek. Tkun qiegħed twarrab il-grazzja tal-Alla. Tkun qed tgħid li Kristu għal xejn miet. U hija konklużjoni xokkanti. Hija konklużjoni illi ġġibna f'sensina illi Pawlu infatti kiteb hekk biex jesponi biex jikxef l-assurdità tal-Ġuddajisti illi pruvaw jillapazzaw l-Evanġelju, bħalli kieku l-Evanġelju jonqsu xi ħaġa, jonqsu s-sem tagħna xejn minn dan. Is-sakrifiċċju ta' Kristu huwa perfett. Huwa perfett. Meta Kristu miet u rxoxta, il-salvazzjoni tagħna hija garantita. Hija garantita. Jekk tirraġuna illi tista' ssir sewwa Alla, tista' ssir ħbieb miegħu, aċċettat minnu bl-ubbidjenza tiegħek, is-salib ta' Kristu jiswa superflu, jiswa jiġi żejjed, jiġi mhux meħtieġ għalik, jiġi bla fejda. Tgħidli ma rridux nobdu, u żgur li nidobdu, u nobdu bil-ferħ, u Pawlu se jgħidilna aktar l-qudiem fejn tidħol l-ubbidjenza tagħna. Ħajdilna. Imma dejjem ħajfissrilna illi ħajraġuna li jgħid issa Kristu liberakom. Ejxu gawdu din il-libertà billi isservu lil xulxin fl-imħabba. Ekku, hemm post għall-ubbidjenza tagħna, hemm post għall-liġi, hemm post għall-qdusija fil-ħajja Kristja definittivament. Ma da kollu jirriżulta mit-tislib tagħna ma' Kristu u mill-ħajja ġdida mogħtija lilna. Rridu noqogħdu attenti illi biħsibijietna ma nkunux qegħdin ngħidu li Kristu miet għal xejn. Għalhekk tipprova tkun milquh quddiem it-tron tal-Alla b'emilek stess, bl-obbedjenza tiegħek, billi tieħu sehem fis-sagramenti, billi tagħti il-karità, is-sum, tagħmel penitenzi, dal-affarijiet kollha. Tkun qed tbattal is-salib mis-sinifikat tiegħu. Is-salib tkun qiegħed twarbu. Meta Pawlu aktar il-qudiem se jgħid li jiena bħala Kristjan ma jkun qatt li niftaħar. Ħallif bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hija imsalba lija u jien għad-dinja. Il-mewt tas Salvatur, il-mewt ta' Ġesu hija suffiċenti. Hija finali u tfisser salvazzjoni kompluta. Għawnu l-iżbal li nagħmlu, naħsbu li Kristu bdiena imissa jdu nkomplu aħna. Bil-ħila tagħna, irridu nkunu determinati. Le, is-salvazzjoni ta' Kristu hija kompluta. Jekk tgħid illi qiegħed b'xi mod tikkontribwixxi biex issir sewwa Alla bl-obbedjenza tiegħek pereżempju, tkun qed tiddisprezza lis-Salvatur omnipotenti u tagħmlu inutli għalik. Għax il-Bibbja tgħid jew Kristu jsalvak, jew inti ssalva lek innifsek. Għażel. Jew Kristu jsalvak u jsalvak perfettament, jew int issalva lek innifsek. Din mhijiex il-fema tagħna il-protestanti li ħriġna bija fis-seklu 16. Din hija l-fidi tal-Knisja mill-bidunet minn żmien l-Apostli, fis-Santi Padri dejjem naqraw illi aħna milquwa quddiem Alla bil-merti esklusivi ta' Kristu Ġesu. Ħanaqralkom porzjon minn omelija illi darba priedka Giovanni Grisostmu, ġieli smajtu bih, predikatur famuż f'Kostantinopli dak iż-żmien. U jgħid hekk ara. Għax bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi. Dan mhux emilkom, iżda lotja tal-Alla, mhux riżultat topri biex ħadd ma jiftaħar. Xi jfisser dan? Illi ma salvajtx lek innifsek b'emilek, iżda bil-grazzja. U li m'intix ġustifikat bis-sewwa tiegħek innifsek, imma bil-ħniena tal-Alla. Mhux il-liġi, jew iċ-ċirkonċiżjoni, jew ir-ritwal, jew kwalunkwe ħaġa oħra minn idejk. Iżda l-grazzja tal-Alla waħdu
illi salvak. Għax Kristu dak li għamlek ġust. U jekk xi ħadd jgħid li huwa bil-liġi, jew permezz tar-ritwal, jew li s-salvazzjoni tiġi bis-sagramenti, ħajkun misħut. Għax kieku bis-sagramenti, mela Kristu għalfejn miet. Għala xerred demmu. Id-dem ta' Kristu huwa l-unika ħaġa li kapaċi tiġġustifikana. Permezz tal-fidi f'demmu aħna magħmulin sewwa quddiem Alla. Imqar jekk ma tipparteċipax fis-sagramenti. Imqar jekk ma tirċivix il-magħmudija. Jekk għandek fidi fi Kristu, se tkun ġustifikat. Għax mhux is-sinjal estern li jsalva, iżda l-grazzja ġewwiena li tiġġustifikana. Grizostmu bħala Apostlu Pawlu u bħalna jgħid li Kristu huwa kollox. Jekk mhux kollox għalik, mela allura mhux xejn għalik. U dik tittifhimha. Jew Kristu kollox u s-salvazzjoni ġejja minn għandu, jew inkella mhux xejn għalik. Il għaliex se tagħmel int. Is-salvazzjoni mhijiex intrapriża konġunta, Kristu jagħmel parti tiegħu, jien nagħmel parti tiegħi, inħaltuhom flimkien u naraw b'xiex noħorġu. Le. Kristu isalvak waħdu jew inkella tibqa' mitluf. Ma warrabx il-grazza tal-Alla għax jekk il-ġustifikazzjoni tiġi permezz tal-liġi, mela Kristu għal xejn miet. U din hija delużjoni qegħdin jgħixu ħafna nies. Illi jgħidu nemmen fi Kristu. Imma issibhom qegħdin jisfurzaw ruhom bir-reliġjożità tagħhom biex minn għalihom jimpressjonaw il-Alla biex imbagħad Alla jsalvhom. U dak huwa żball traġiku. Id-pattija perfetta ta' Kristu ma titħallax maċ-ċraret maħmuġa tagħna. L-aħjar ħwejjeġ illi nagħmlu aħna Iżajja jsejħilhom ċarruta maħmuġa. ċarruta maħmuġa. Jew bil-grazzja inkella xejn. Jew bil-grazzja inkella xejn. Il-Bibja ma tagħti ebda lok, ebda possibilità ta' alternattiva oħra. Jew b'xejn, iġifieri Kristu għamel 100% għalik, jew inkella xejn. Wara tittamel 100% inti nnifsek. L-idea nistgħu naħaltu Kristu jagħti s-sem tiegħu jien tiegħi. Le. Fil-Bibja ma tissemmiex, anzi l-Bibja teħodha kontra dik l-idea. Tgħidli allura jiena xejn ma nikkontribwixxi, ħaġa waħda tikkontribwixxi għas-salvazzjoni. Dubietek stess. Biex Kristu jisammarhom mas-salib u jagħtik ħajja ġdida f'unjoni miegħu. Bħalma qal Jonathan Edwards, ma tikkontribwixxi xejn għas-salvazzjoni tiegħek li fid-dnubiet li jagħmlu s-salvazzjoni neċessarja. Bħala Knisja, bħala individwi ukoll. Gwaj għalina jekk aħna naqgħu f'kompromess hawnhekk. Irridu nkunu nafu x'qegħdin ngħidu, għalfejn qegħdin ngħidu hekk u nafu illi iva. Hemm nies reliġjużi hemm barra illi jopponuh dan id-diskors. Jopponuh bil-ħeġġa. Għax jidrilhom li huma kapaċi jagħtu jresqu s-sem tagħhom. Ma dik hija il-metodu ta' Kajjin, illi ressaq mill-aħjar frottijiet tal-art li kien ħademu stess u ressaqhom bħala sakrifiċċju. Alla ma għax is-sakrifiċċju tiegħu. Alla jilqana bis-sakrifiċċju imdemmi ta' ibnu Ġesu Kristu, illi bih għandna il-maħfra. Iva, il-Vanġelu ipoġġina fil-mira tal-kritika tan-nies li sibhom reliġjużi imma jidrilhom bħal ġudaisti illi għandhom l-obbligu illi jagħtu l-kontribut tagħhom u dik hija differenza bejn min isalva u min jintelef. Meta l-Bibja tgħid illi Alla
skont l-għan sovran tiegħu isejħilna jaqadna ma' Kristu u miegħu ngħixu ħajja ġdida. Luteru infatti jgħid il-Vanġelu ma jistax ikun imxandar verament mingħajr oppożizzjoni. Għax in-nies tad-dinja bħalma konna aħna fl-aħħar mill-aħħar, qed tifhem, jirribella kontra l-Evanġelu, għax l-Evanġelu jġibek ma' trab tal-art minn xejn. Midneb biss. Quddiem Alla int midneb ħati, midneb miżerabbli. L-Evanġelu ma jistax jiġi mxandar verament mingħajr oppożizzjoni. Meta nippritkaw li Kristu waħdu jiġġustifikana jfisser li qed inneħħu kull raġuni mill-bniedem illi jiftaħar bih innifsu. Qabel konna niftaħru kemm konna tajbin, kemm konna reliġjużi. Le, issa il-ftaħir tagħna huwa fi Kristu Ġesu waħdu, illi sar mingħand Alla fid-dwa ġustizzja u qdusija biex mi jiftaħar. Ħajiftaħar fil-mulej. Il-Vanġelu jġibna illi aħna narfu il-dejn tagħna, dak id-dejn iħallsu Kristu, Kristu jagħtina ħajtu, jgħix ħajtu fina u din hija l-aħjar u l-unika modija li imisna nimxu fija. Il-fidil f'unjoni ma' Sidu f'mewtu fl-irxox tiegħu jgħix totalment bil-fidi fih, fiduċjuż fih, kwalunkwe tentattiv biex issir sewa Alla permezz tal-ubbidjenza għal-liġi ibatta l-salib mill-effettività salvivika tiegħu. Is-salib ma jibqax isalvak, ma jistax isalvak jekk inti tipprova issalva lilek innifsek. Allura nerġgħu nisimgħu id-dikjarazzjoni ta' Pawlina msallab ma' Kristu. U jien ma ngħix iżjed imma Kristu jgħix fija. U l-ħajja li issa ngħix fil-ġisem ngħixha bil-fidi li jaf bin Alla, li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Amen. Amen.